Quddiem Strangers Gallery ppakkjata b'mistiedna distinti u qraba, id-69 membru parlamentari ħalfu fedeltà u lealtà lejn il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Dan it-12 il-Parlament Malti mill-indipendenza law jinkludi deputati minn kull qasam tal-ħajja. Minn deputati li servew fuq il-bankijiet tal-Parlament għal diversi drabi għal dawk li kienu eletti għall-ewwel darba. L-iżgħar deputat naħa tal-Gvern huwa s-Segretarju Parlamentari l-Avukat Ian Borg li ikkontesta l-elezzjoni ġenerali għall-ewwel darba. Ħossni onorat li għandi dan il-privileġġ nappreżenta n-nies fl-ogħla istituzzjoni demokratika tal-pajjiż. Ovvjament l-età naħseb fil-fema tiegħi favur tiegħi għaliex għandi nuża l-enerġija li toffri żożija sabiex inkun il-vuċi tan-nies matul dawn il-5 snin li joġobhom jesprimu s-sodisfazzjoni li nirrappreżentahom sabiex aħna fl-ogħla istituzzjoni naraw kif bil-ħidma tagħna nkunu nistgħu ntejbu l-ħajja u l-livell ta' kwalità ta' ħajja li huma jgħixu. Id-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus huwa l-iżgħar membru min-naħa tal-Oppożizzjoni huwa l-ewwel inġinier li qatt serva bħala membru parlamentari. Naħseb hija esperjenza unika mhux għalija biss imma l-kull min kien membru ġdid f'din it-12 il-leġislatura tal-Parlament Malti. Huwa interessanti kif tara l-proċedura parlamentari, issa nibdew nitalmuha xi ftit aħna lkoll il-ġodda. Isegwu ċ-ċerimonja uffiċjali tal-ftuħ statali tal-Parlament kien hemm fost oħrajn mart il-President is-Sinjura Margret Abela, mart il-Prim Ministru Sinjura Michelle Muscat, Presidenti Emeriti, membri tal-Korp Diplomatiku u ex deputati fost oħrajn.